Bonġu, kif nista' ngħinek? Nixtieq insir naf iktar dwar xi jsir f'sit bħal dan. Kemm hawn nies jaħdmu? X'jagħmlu eżatt? Tajjeb, bħala Gallery and Site Officer, responsabbli mill-ġurnata tax-xogħol minn xi niftħu sa xi nagħlqu għall-viżitaturi. Ix-xogħol tagħna huwa varju u nieħdu ħsieb l-andament ta' matul il-ġurnata. Mill-biljetti ta' dħul, nigwidaw lin-nies kif ukoll nieħdu ħsieb il-manteniment in ġenerali tal-post. Però barra minn hekk fiċ-ċentru tal-viżitaturi hawnhekk għandna oġġetti missjubin f'dawn is-siti li imbagħad għandna l-kuratriċi li hija aktar intiża fuq dan is-suġġett. Jekk tridu nista' nlaqgħakom magħha u tkun tista' tagħtikom aktar informazzjoni. Hemm ħafna aspetti relatati ma' xogħol ta' kuratur, iżda forsi wieħed mill-iktar importanti, forsi anke impenjattivi, huwa li meta tkun qed jiġi ppjanat mużew jew anke forsi wirja, xogħol kuratur huwa li jfassal it-temi u l-messaġġ li jkun irid iwassal lill-viżitatur. U dan isir permezz ta' ħafna studju u riċerka li finalment iwassal lill-kuratur sabiex jagħżel dak l-oġġetti li se jiġu eżebiti u anke l-informazzjoni li se tiġi ppreżentata. Iżda ix-xogħol ta' kuratur ma jaqafx hekk kif jiftaħ il-mużew, iżda xogħli huwa li nutilizza l-aħjar mezzi disponibbli biex kemm jista' jkun inżommu l-esperjenza tal-viżitatur ħajja u kemm jista' jkun interessanti. Prattikament tim sħiħ ta' nies li jaħdmu foqsma differenti f'Heritage Malta li flimkien naħdmu għall-istess għan. U issa nixtieq li tiġu miegħi ħalli nlaqgħakom magħhom. Tajjeb kieku. Bonġu Katja. Bonġu. Katja hija l-perit. X'inti tagħmel illum Katja? Bħalissa qed nieħu xi qisien tal-walkway biex meta mmur l-uffiċċju nkun nista' npenġi l-pjanta. Tajjeb. Ma ngħidlin x'inhu xogħla perit fit-tempji. Mistoqsija interessanti ħafna. Aħna l-uffiċċju qegħdin 8 periti in total fejn niddiżinjaw affarijiet diversi. Il-walkway hija wieħed minnhom. Issa għal xiex għamilna dil-walkway. Eżempju wieħed huwa biex il-pubbliku ikun iktar faċli jmur ġo tempju. Raġuni oħra hija biex nikkontrollaw fejn imorru n-nies ġo tempju. Għal xiex irdu nikkontrollaw fejn imorru n-nies ġo tempju. Biex l-iktar ħaġa importanti hija ma nagħmlux ħsara lit-tempju. Grazzi Katja, issa ħanħalluk tkompli f'xogħolok. Grazzi. Bonġu Marija Elena. Bonġu Defni. Dawn il-bib tagħna jixtiequ jkunu jafu x'tip ta' xogħlijiet differenti nagħmlu f'Heritage Malta. Ix-xogħol jinvolvi monitoraġġ ta' xogħlijiet waqt li nkunu għaddejjin bil-proġetti tagħna biex niżguraw illi dawn ix-xogħlijiet ma jagħmlux ħsara fil-fdalijiet fis-siti tagħna. Jinvolvi wkoll xogħol ta' riċerka li jibda minn skavi arkeoloġiċi, riċerka wkoll fil-libreriji u fl-arkivji tagħna, riċerka wkoll fl-oġġetti li jkunu nstabu minn das-siti li jkunu maħżuna fil-kollezzjonijiet tagħna. Dan kollu flimkien mad-dokumentazzjoni tas-siti. B'din informazzjoni kollha li niġbru minn dawn l-affarijiet kollha mbagħad inkunu nistgħu noħolqu l-istorja li rridu nwasslu lill-viżitaturi ta' x'naħsbu li kien għaddej x'kienet jiġri kif kienu qegħdin jintużaw dawn is-siti fil-passat. U b'hekk b'din l-informazzjoni nippruvaw li lil dawn il-komunitajiet li huma tant li lin minna fi żmien b'xi mod inqarbuhom lejn in-nies tal-lum. Dawn huma r-restawraturi tagħna, Frank u Francesco, iżda ħalli f'idejhom biex jispjegaw dwar xogħolhom. Bonġu, aħna bħala restawraturi nagħmlu diversi tipi ta' xogħlijiet fosthom ħġieġ, ċeramika, metalli u ġebla. Dawn ħafna minnhom isiru ġewwa l-laboratorji li għandna ġabigi ta' Heritage Malta. Illum din it-tempju, bħalma tafu dan it-tempju għandhom eluf kbar ta' snin u fosthom hemm ħafna problemi kbar li aħna nfaċċaw magħhom. Aħna li din nippruvaw nagħmlu llum huwa mhux illum biss, ġifieri anke dejjem li nippruvaw kemm jista' jkun intawlulhom ħajjithom. L-odwa tajba, ara, wasaltu. Ix-xogħol tiegħi bħala kuratur anzjan huwa varju ħafna. Forsi l-aktar wieħed varju fost il-kuraturi kollha ta' Heritage Malta. Xogħli pratikament jinvolvi
dawk l-affarijiet li huma maħluqin min-natura. Kuratur tal-Mużew tal-Istorja Naturali ġewwa l-Imdina u l-Mużew ta' Ardalam. Barra minn hekk naħdem ukoll ħafna fil-qrib ma' kuraturi oħrajn fejn niprovdu informazzjoni rigward l-ambjent naturali fis-siti ta' Heritage Malta, noħolqu wkoll nature trails bħalma għamilna ħaġarqin, bħalma qed nagħmlu f'siti oħrajn, u barra minn hekk ukoll noffru servizz billi nieħdu ħsieb il-kollezzjoni nazzjonali tal-istorja naturali. Dan huwa il-ħanut tal-mużew u llum tassew b'xortikom tajba għax hawn il-kollegi tiegħi li s-soltu jkunu l-head office. Imma llum qegħdin hawnhekk u ħejdulkom xi ħaġa żgħira dwar ix-xogħol tagħhom. Imxu miegħi. Jiena nieħu ħsieb il-Dipartiment tal-Komunikazzjoni u l-Marketing. Bażikament aħna il-vuċi ta' Heritage Malta u ngħidu lill-pubbliku dak kollu li għaddej ġewwa Heritage Malta, kemm attivitajiet kif ukoll xogħlijiet li għaddejjin ġol aġenzija. Barra minn hekk ukoll nieħdu ħsieb affarijiet bħal ħwienet, servizzi oħra li tagħmel Heritage Malta u kirjiet ta' postijiet għall attivitajiet privati u affarijiet oħra ta' Heritage Malta. Jien nieħu ħsieb il-pubblikazzjonijiet ta' Heritage Malta u allura naħdem qrib ma' ħafna nies oħra, kemm dak li huma kittieba, il-fotografi, illustraturi, kif ukoll dawk li jaħdmu fl-istampar. Ovvjament naħdem qrib ukoll man nies tal-marketing kif ukoll dawk li jaħdmu fil-ħwienet tagħna. Responsabbli mill-Finance u l-Accounting Department ġewwa l-Aġenzija li huma magħmul minn 16-il persuna. Fost ix-xogħlijiet ta' dan id-dipartiment hemm il-ġbir u l-iċċekkjar tal-flus kollha mis-siti u l-mużewijiet. Nieħdu ħsieb il-pagi tal-ħaddiema li jiswew ħafna flus. Naħdmu id-fit ma' sezzjonijiet oħra bħall-operat f'dak li huma l-gift shops. Kif ukoll is-sezzjoni tal-procurement tiċċekkja x-xogħol li jkun sar biex bekk ikun jistgħu jitħallsu l-kontijiet. Fi kliem ieħor, ħafna mix-xogħlijiet tagħna huma simili ta' xogħlijiet oħra li jsiru f'accounting departments ġo kumpanija oħra. Mhux ħażin. Forsi tispjegalna xi ħaġa żgħira dwar ix-xogħol tiegħek? Ix-xogħol tiegħi huwa immexxi d-dipartiment tal-exhibitions u d-design. Xogħolna huwa illi ninterpretaw l-oġġetti u t-tekst u bl-istejjer u l-messaġġi li rridu inwasslu għall-viżitaturi. Naturalment, ix-xogħol jinkonsisti f'żewġ affarijiet. F'dak li għandu xaqsam interpretazzjoni, irridu nippreparaw l-interpretazzjoni bi grafika u tratti li waslu il-messaġġ ċar ħalli min mhux qed jifhem biżżejjed b'dak li qed il-messaġġi li qed inwasslu biż-żewġ lingwi kemm Malti u Ingliż ikun jista' iktar ikun ċar u jinteressa lil kulħadd kemm dawk li jinteressu mis-suġġett u dawk li jinteressu inqas. Min-naħa ta' oġġetti mbagħad iridu niddisenjaw kif jiġu displayed b'mod illi number one ma jiġrilhomx ħsara, allura naturalment jekk inkunu f'diskussjoni mal-conservators u l-kuraturi, u anka illi nagħmluhom interessanti. Rridu nammettu li mhux kull oġġett li rridu niddisplejjaw huwa viżwalment sabiħ, u aħna xogħolna huwa li nagħmluh interessanti biżżejjed biex jiġbed l-attenzjoni ta' kulħadd. Grazzi ħafna Pier. Issa imxu miegħi għax naħseb li hawn xi ħadd ieħor hawnhekk. Bonġu Kit. Illum qegħdin hawnhekk ma' dal-ħbieb tagħna, forsi tgħidilna xi ħaġa dwar ix-xogħol tiegħek? Bħalissa llum qiegħed nissettja n-netwerk tal-ġgantija, nissettja wireless network għall-viżitatur kif ukoll qed nara x'għandna bħala devices imqabbdin fuq l-istess network biex kemm jista' jkun in-network nagħmluh effiċjenti kemm hu possibbli bħala x'nagħmel bħala xogħol. Basically dak kollu li jinvolvi IT fil-qasam tal-Heritage Malta. Għandek l-iktar ħaġa importanti tagħna hija s-sistema tat-ticketing li qiegħda installata fis-siti u l-mużewijiet kollha li minna jidħlu n-nies u ndaħlu r-revenue għall-kumpanija. Għandek il-turnstiles li hija konnektjata mal-istess sistema tat-ticketing fej il-biljett jiġi skenjat fit-turnstile u l-viżitatur ikun jista' jidħol. Għandek kif ukoll is-sistemi ta' CCTVs, alarms, VoIP telefoni, basically dak kollu li għandu x'jaqsam IT u tista' tajt anke electronics jaqa' taħt id-dipartiment tiegħi. Aħna din dipartiment ta' 5 min-nies fejn kollha għandna r-ruoli tagħna kemm jista' jkun qatt ma nkunu waħedna fix-xogħol li jkollna ninqasmu kif suppost u nagħmlu dak kollu li jkun hemm bżonn.
qabel imorru fl-uffiċċju, trid tiġi miegħi fil-kamra tal-attivitajiet. Biċċa kbira tax-xogħol tiegħi jiffoka fuq li nipprepara programm tematiku għall-istudenti tal-iskola. Bħala programm tematiku nirreferu li l-programm tagħna jkollu attivitajiet li għandhom x'jaqsmu mal-kurrikulum kif ukoll mas-siti u l-mużewijiet li hu ħsieb Heritage Malta. Bħalissa nippreparaw għas-sena skolastika li miss, il-biċċa kbira tax-xogħol tiegħi jiffoka fuq li nipprepara programm edukattiv tematiku li jfisser li kull attività li toffri Heritage Malta u għat is-sena skolastika jkun relatat mal-kurrikulum biex bekk meta l-allima iġib it-tfal tagħha fis-siti tagħna dak li t-tfal jitalmu magħna ikun issaħħaħ dak li jkunu talmu fil-klassi. Nippreparaw ukoll apparti għall-udjenza ta' tfal tal-iskola ukoll attivitajiet għall-udjenzi varji oħra ta' Heritage Malta. Apparti minn hekk, aħna wkoll nieħdu ħsieb li nippreparaw riżorsi kemm għall-udjenzi kbar u kif ukoll għall-udjenzi iktar żgħar. Bonġu, kont qiegħed nistennikom. Ix-xogħol tiegħi hawnhekk bħala executive huwa illi nikkonċentra fuq il-bżonnijiet tal-viżitatur. Naturalment, Heritage Malta għandha numru ta' executives, jien huwa l-executive responsabbli mis-siti kollha ta' Għawdex. Ix-xogħol tal-executive huwa li jkoordina x-xogħol li għamlu il-GSOs u s-senior clerks dak li ħana ngħidulu front of house, meta jiġi l-viżitaturi jilqgħu u jispjegawlu, u fl-istess ħin jikkoordina li jara li l-viżitaturi jieħu dak illi verament ikun jixtieq jieħu mis-siti tagħna. Ġifieri huwa xogħol fejn wieħed irid jikkoordina x-xogħol kemm tal-ħaddiema tagħna u fl-istess ħin tal-viżitatur biex l-affarijiet jimxu kemm jista' jkun mingħajr skossi. Min kif spjegalna l-kuratur, hawnhekk isir dak kollu meħtieġ biex il-mużewijiet nazzjonali joperaw bl-aħjar mod possibbli, minn konservazzjoni d'oġġetti sa programmi edukattivi, pubblikazzjonijiet, marketing, finanzi, diżinn, xogħol ta' njam u ħadid u ħafna affarijiet oħra. Issa nħabbat ta' għana xaw hawnhekk. Jiena xjentist naħdem fil-kamp kulturali fejn applikaw it-teknoloġija xjentifika għall-analiżi ta' oġġetti antiki iżda dan kif nagħmluh. Jekk pereżempju bniedem fi triq isib biċċa njama bajda mal-art, din għalih tista' tfisser li hija sempliċement miżwa bajda. Iżda lina fil-kamp kulturali nafu li anke kif nagħmlu fid-djarna, iż-żeba tista' tapplika fuq żeba oħra. Allura fil-laboratorju aħna meta nieħdu kampjuni, bħalma inti isek għandek kek ta' ċikkolata u ma tafx hemm taħtu meta taqtaw, taf tara ħafna kuluri differenti. Allura l-mod ta' kif aħna nanalizzaw iż-żeba hija li permezz tal-mikroskopija naraw dan il-livelli diversi fejn bl-analiżi li nagħmlu tista' tfisser li għandna applikazzjoni ta' żeba li tmur lura anke pereżempju 200-400 sena. U minn din l-informazzjoni nistgħu nitalmu iktar dwar l-oġġett u dak il-materjal. Ejja ħanurikom. Dan ta' qudiemi huwa kampjun ta' żeba. Jekk nirrelataw mal-kejk li għadna kemm tkellimna fuq u l-kejk jidher kannella minn fuq palma jidher il-ħajt li aħna ħadna l-kampjun minnu. Iżda palma meta naqtaw il-kejk aħna naraw il-kuluri ta' taħt, hawnhekk qegħdin naraw li taħt il-kannella li jidher fuq il-ħajt jeżistu livelli oħra ta' żeba. Iktar ma tmur l-isfel, iktar huwa antik il-materjal. U jiena b'dan qed nanalizza l-żeba kollha sabiex inkunu nistgħu naraw id-data tal-applikazzjoni ta' din iż-żeba. Għaddu, poġġu. Kif rajtu sabiex taħdem fis-settur, m'hemmx għalfejn bil-forsi studja history jew tkun arkeologu, iżda tista' tistudja suġġetti oħra bħal maths, physics, għall-inġinerija jew inkella economics u accounts li taħdem fil-finanzi jew IT u anka lingwi ovvjament. Dan kollu daw is-suġġetti jistgħu iwassluk ukoll biex tagħmel karriera fis-settur. Ir-rwol tiegħi bħala CEO huwa li nikkoordina dawn id-dixxiplini kollha sabiex naħdmu biex nilħqu l-objectives u l-għanijiet tagħna. Biex tkun parti minn dan il-qasam, m'hemmx għalfejn toqgħod tistudja l-istorja jew l-arkeoloġija. Għażel suġġett favorit tiegħek, studja lilu u xorta jista' jkollok parti minn dan il-qasam.